Fil-waqt li jisħab u l-maltemp li kellna f'dawn l-aħħar jiem jidher li ma qabiżniex f'jum il-miliet mhux se nkunu qed nistennew xejn differenti. Fil-fatt l-erba' propju fil-jum tal-miliet qed ikun imbassar riħ qawwi forsa 5 li se jkun qed jolqot il-Gżejjer Maltin mit-tramuntana. Dan se jżomm it-temperaturi baxxi u jdaħħalna fl-atmosfera festiva u xitwija ta' dan iż-żmien ta' festi. L-ora temperatura mistennija tikla għal 14 grad Celsius, filwaqt li filgħaxija l-inqas temperatura mistennija tkun ta' 7 gradi. Walkemm il-kesħa u r-riħ qed jinħassu ġmielhom, ħafna żgur li mhux se jiddejqu b'dawn l-elementi li huma tipikament assoċjati mal-miliet. Bassir jindika wkoll illi x-xemx ma jidhirx li se tkun qed tfeċ qabel nhar il-Ħadd li ġej, tant li l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar li bejn il-ħamis u s-sibt se jkollna it-temp bix-xita u aktar riħ. U għal dawk il-Maltin li jinsabu f'pajjiżi oħra għal żmien il-miliet, it-tramuntana tal-Ewropa mistennija tara miliet abjad, bl-Alpi u t-Tatras mistennija jesperjenzaw ammont sostanzjali ta' borra, però ma nistgħux ngħidu l-istess għar-Renju Unit kif l-esperti tat-temp qed ibassru miliet b'rekord ta' temperaturi għoljin fejn x'aktarx fil-25 ta' Deċembru it-temperatura mistennija tlaħħaq il-livell ta' 15 grad Celsius filwaqt li m'hemm l-ebda ċans ta' borra fir-Renju Unit, temp kemm xejn mhux tas-soltu għall-Brittaniċi f'dan iż-żmien.